It-tmexxija tal-Malta Institute of Management temmen bisħieħ fl-idea li Malta jkollha università oħra. Dan mhux għax l-Università ta' Malta ma tilħaqx il-livelli mixtieqa, iżda għax bħal kollox il-kompetizzjoni hija xi ħaġa ta' ġid. Sostna dan Omar Vella li jmexxi dan l-istitut li flimkien ma' universitajiet barranin ukoll joffri korsijiet f'livell terzjarju. Bħala università hija waħda mit-tajbin, però nemmen li l-kompetizzjoni dejjem hija oġġett importanti għas sempliċi raġuni li anki rajna mill-ekonomija tagħna stess meta inti għandek għażla iktar tiżdied l-importanza tiegħek li ittejjeb il-prodott tiegħek innifsu. Vella jgħid li huwa moħħu mistrieħ bil-mod kif issir l-akkreditazzjoni f'pajjiżna. Però kultant għandmen aħna narawha min-naħa tagħna fejn meta aħna niġu biex nakkreditaw courses tagħna, il-proċess huwa twil. U li kultant meta inti qed tagħmel ċerta joint ventures anke ma' istituzzjonijiet barranin, dik tista' tkun stumbling block biex inti tmexxi l quddiem magħhom. Bħala accreditation, bħala kwalifikazzjoni se pajjiżna dejjem eċċella u hija struttura b'saħħitha ħafna. Fi kliem Vella stess, f'pajjiżna diġà jkunu offruti ċerti korsijiet minn istituzzjonijiet terzjarji, għalhekk din tqajjem diskussjoni dwar kemm fil-verità hawn monopolju fil-qasam terzjarju. Vella jtendi li jaqbel ma' dawk li jemmnu li fil-prattika dan il-monopolju jeżisti. Fil-verità bħalissa Malta hemm università waħda. Għandek l-options ta' distance learning, għandek options ta' universitajiet oħrajn, però fil-verità l-università kif nafu aħna fully fledged kif inhi hija waħda u dik hija l-Università ta' Malta. So really and truly waħda hemm. Mistoqsi b'mod speċifiku fuq il-proġett tal-American University, Vella tenna li din hija opportunità li għandha tinħataf għaliex fiha aktar minn vantaġġ wieħed. Għandek l-aspett li ħatejn biex Maltin għandhom l-opportunità li għandhom option oħra, però l-ikbar li ħaġġib hija influss ta' studenti barranin ġewwa Malta u ħatejn l-ekonomija Maltija, però mhux l-ekonomija Maltija biss. Li ħatejn l-iżvilupp tas-Sawt illi inna nisqu fuqu u li llum hemm opportunità enormi li jdu immorru għalija.